It-tim nazzjonali Malti tal-Water Polo iltaqa' mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fid-dar ċentrali wara s-suċċess li kiseb bil-kwalifikazzjoni għal kampjonat Ewropew. Fil-messaġġ tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija awgura lil plejers li t-tim tekniku u l-amministrazzjoni tal-Assoċjazzjoni tal-Water Polo fejn tenna li jridu jmorru bil-mentalità li jinżlu fl-ilma bil-ħsieb li jiksbu riżultat għal pajjiżna. Adrian Delija stqar li jeħtieġ li jsir aktar investiment fl-isport f'pajjiżna biex ikollna r-riżorsi biex niksbu riżultati aħjar. Iddikjara li hu se jkompli jiġġieled biex l-isport ikun nadif fejn semma liġi li bħalissa qed tiġi diskussa dik kontra l-korruzzjoni fl-isport. Intant il-President tal-ASA Joe Caruana Karin ringrazzja lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fil-waqt li qal li l-iskwadra u t-tim tekniku għamlu sforz kbir biex irnexxielhom jikkwalifikaw għal dan il-kampjonat Ewropew. Fit-tmiem iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista akkumpanjat mill-Viċi Kap għall-Affarijiet tal-Parlament David Aġus u l-kelliem għall-isport Ryan Kallus ippreżentaw tifkira tal-okkażjoni fil-waqt li l-assoċjazzjoni ppreżentat il-malja tat-tim nazzjonali li biha se jikkompetu fil-Kampjonat Ewropew f'Barcellona f'Lulju li ġej.